Li kieku l-Gvern Malti ma żammx b'mod stabbli il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels, id-daqqa fl-ekonomija kienet tkun kbira ħafna. Dan intqal mill-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol Clyde Caruana meta kien qed iwieġeb għall-mistoqsija parlamentari li għamel id-deputat Laburista Randolph De Battista. Il-Ministru Caruana qal li kieku il-prezz tal-fuels ola, id-daqqa negattiva fl-ekonomija ta' pajjiżna kienet se tkun ta' 90 miljun euro. Hawnhekk il-Ministru Caruana innota li meta Gvern Laburista raħħas il-kontijiet tal-enerġija fl-2014 kien hemm injezzjoni ekonomika ta' 70 miljun euro. Nikkompara meta kienu raħsu il-kontijiet tad-dawl b'25% lura fl-2013-14 dak iż-żmien dik id-daqqa b'mod pożittiv fuq l-ekonomija, ġifier l-injezzjoni li kien hemm fuq l-ekonomija kienet madwar ta' 70 miljun euro. Wkoll rajna kif l-ekonomija dakinhar tant ħadet spinta l-qudiem. Issa immaġina tnejdu fuels biss id-daqqa l-isfel imma darba flok il-fuq tkun ta' 90 miljun. Il-Ministru għall-Finanzi qal li terġa' l-investiment biex il-prezz tal-enerġija jibqa' stabbli u afferm akbar minn dak meħtieġ għall-fuels. Qal li fl-aħħar żmien l-impatt finanzjarju ittaffa minħabba il-prezz tal-gass naqas u sussegwentament anke allura il-prezz tal-interconnector fejn mistax isir ftehim ta' hedging. Fi żmien ta' kriżi internazzjonali mingħajr preċedent, il-Gvern Malti qed jinvesti madwar biljun euro is-sena l-oħra u din is-sena biex il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels baqgħu l-istess għal familji u negozji Maltin u għawċin. Fil-fatt Malta kienet l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn ma żdiet l-ebda ċenteżmu fuq il-prezz tal-elettriku, gass u fuels.